Se jkun tmiem tas-sena differenti fil-Belt Valletta kif jgħaddu t-tokki ta' tmiem is-sena u tidħol is-sena l-ġdida fejn il-Belt Valletta se ssir il-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Sabiex jimmarkaw dan il-mument storiku għal pajjiżna, il-Gvern flimkien mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u l-Kunsill Lokali tal-Belt raw li ċ-ċelebrazzjonijiet ta' din is-sena jkunu akbar minn qatt qabel. Fuq il-palk prinċipali fi Pjazza San George se jkun hemm serata minn diversi artisti lokali u internazzjonali. Din is-serata se tkun preżentata mill-kantanta Corazon Mizzi u mill-preżentatur Owen Bonnici. Fit-toroq ewlenin tal-Belt se jkun hemm numru ta' street performers li se jkunu qed iżidu mal-atmosfera festiva fil-Belt. Minkejja bost elementi ġodda l-proġettazzjoni tradizzjonali mal-bini tal-palazz se tkun qed twassal għal tmiem ta' sena u bidu ta' oħra. Din is-serata se tkun qed tikkumplementa wkoll id-dekorazzjonijiet ġodda li twaħħlu din is-sena fosthom koppla kbira bid-dawl mill-isbaħ quddiem il-bini tal-qorti.